It-tifla taż-żewġ tal-eks PLEJER tal-futbol Darren Debono tresqet il-Qorti nhar it-Tlieta flimkien mek suffiċjal qoli ta' BNF Bank dwar allegat ħasil tal-flus minn traffikar tal-fjuwil. Florinda Sultana ta' 29 sena tresqet bħala eks-direttur tal-kumpanija Nesvan Limited u MSI Catering Limited u Albert Buttigieg bħala direttur ta' Luzzu Catering Limited. Dawn il-kumpaniji għandhom ir-ristoranti Porticello u Capo Mulini, it-tnejn ċaħdu l-akkużi miġjuba kontrihom. Il-Qorti semet kif iż-żewġ akkużati ġew arrestati tard is-sena li għaddiet waqt li l-pulizija kienet qed tinvestiga allegazzjonijiet ta' traffikar tal-fjuwil li kien ilaħħa 30 miljun euro. L-istess investigazzjonijiet kienu waslu għall-arrest tal-eks players tal-futbol Darren Debono u Jeffrey Ketkuti kif ukoll l-awditur Chris Baldacchino. Dawn il-kumpaniji jidher li għandhom l-istess indirizz fis-swieqi u għandhom tranzazzjonijiet bankarji simili, dan apparti li jaħdmu bl-istess awditur. Fil-Qorti l-Ispettur James Turner qal illi iż-żewġ ristoranti fil-Belt u f'Marsaxlokk illi it-tnejn jispeċjalizzaw fil-ħut kellhom sistema ta' ħlas li ma turix il-qliħu l-infieq ta' kuljum u għal daqstant tevita l-intħil mill-banek. Instema' wkoll kif Buttigieg allegatament kien jaqdi lil Debono meta kien għadu jaħdem il-bank u bekk Debono kellu il-mezzi biex jevita li jkun hemm traċċi tal-moviment tal-flus. Waqt tfittxija li saret fid-dar ta' Florinda Sultana fil-Mosta f'Novembru illi għadda, il-pulizija sabet 52,000 euro flus kontanti u dokumenti relatati mal-beħ minn 4 ristoranti. Jider li Sultana ma tax informazzjoni l-pulizija u ġiet mistoqsija wkoll dwar l-akwist tal-karozza privata tagħha Audi A1 li għalija ma nstabux tranzazzjonijiet bankarji. L-Ispettur Danilo Frankalanza mit-taqsima għal kontra l-ħasil tal-flus ippreżenta tliet kaxxi fil-qorti li fihom kien hemm ħwejjeġ ta' valur li ġew elevati mid-dar ta' Sultana. Wara tfittxija separata li saret fid-dar ta' Buttigieg, il-Pulizija elevaw dokumenti oħra kif ukoll xi apparat elettroniku mir-ristorant Capo Mulini u żewġ garaxxijiet f'Marsaxlokk. Jidher ukoll li meta mistoqsi Buttigieg ma spjegax kif negozju illi suppost kien qed jaffaċċja xi sfidi xorta rnexxielu jirreġistra qlieħ ta' miljun euro. Hawnhekk qam ukoll domandi dwar xogħlijiet ta' rinnovar fir-ristoranti u l-involviment ta' Spiridione Goodlib li allegatament ħa struzzjonijiet mingħand Debono. Il-Maġistrat Donatella Frendo Dimek konfermat li l-assi tal-akkużati se jiġu friżati u konfermat ordni tal-Qorti Kriminali biex ir-ristoranti msemmija jibqgħu għaddejjin taħt supervizjoni. Il-Qorti appuntat ukoll espert fit-teknoloġija biex janalizza l-apparat elettroniku illi ġie elevat.